Fl-aħħar jiem ġie inawgurat b'mod uffiċjali it-Teatru Miftuħ il-Belt Valletta kif inhu issa magħruf bħala Pjazza Teatru Irjal. Teatru li minkejja l-kontroversi li kien hemm dwaru intlaqat tajjeb minn ħafna li żaruh. Tkellimna mal-Professur Joe Friġġieri li fost ħsibijiet oħra esprima x'jagħmel lil dan it-teatru wieħed b'estetika sabiħa. Estetikament huwa sabiħ ħafna meta inti titla dak it-taraġġ li għadu basikament kif kien u tħares l-isfel lejn l-ispazju teatrali hija veduta drammatika, hija viżjoni verament sabiħa bħala panorama tu pjaċir. Imbagħad bħala background, bħala sfond, għandek fuq dik in-naħa il-Knisja ta' Santa Katarina d'Italja mhix awla, fuq in-naħa l-oħra għandek il-Parlament il-ġdid. Huwa spazju ta' performance space fl-apert. U allura hemm ħafna spettakli, hemm ħafna tipi ta' performance li jxirqu għal dak l-ispazju. Anke in-naħa ta' wara tat-teatru tikkontribwixxi għal dan. Fuq in-naħa ta' wara, f'dik li issa llum qed tissejjaħ Pjazza de Vallett, hemmhekk ukoll sar post fejn jistgħu jsiru riċevimenti. Matul l-intervista l-Professur Joe Friġġieri semma kif jaħseb li qatt ma ra daqshekk nies fi spazju ta' 3 ġimgħat li jmorru it-teatru. Jien naħseb li hija sfida biex naċċettawh, ma rridx nidħol fil-kontroversja kellu xi kollu saqaf u m'għandux ikollu, ma rridx nidħol fiha bħala kontroversja, imma qed ngħid li jekk neħduh bħal tal-liju, ġifiri fuq il-brief li mexa fuqa il-Peri Renzo Piano, l-arkitett Renzo Piano, jekk neħduh tal-liju huwa spazju li jista' joffri fil-fatt jiena naħseb jista' joffri sfida. U temm jgħid li dan is-sit għandu jkun spazju li joffri sfida kbira anke għat-talent lokali.